Tlieta ta' Frar, San Ansgar, isqof, għex bejn is-snin 801 u 865. San Ansgaru, apostlu tad-Danimarka tal-Iżvezja, twieled f'Amnis, Franza, għand familja nobli. Ġie edukat mill-Patrijiet Benedittini fil-Monasteru ta' Korbi, il-Qadim, fi Franza u wara sar patri fl-istess monasteru. Fis-sena 826 mar id-Danimarka bħala missjonarju, iżda ftit li xejn kellu suċċess. Wara 3 snin fuq stedina tar-re Bjorn mar l-Iżvezja fejn irnexxielu jikkonverti xi ftit nies u bena l-ewwel knisja nisranija. F'inqas minn sentejn, fis-sena 832, ġie msejjaħ biex ikun l-abbati tal-monasteru ta' Korbi l-ġdid fil-Ġermanja u l-isqof ta' Umbergo, Hamburg. Wara 13 sena bħala isqof ta' Umbergo, fis-sena 845 kellu xorta ħażina li jara in-Normanni jinvadu u jħarbtu l-pajjiż u minħabba fihom ukoll id-Danimarka u l-Iżvezja reġgħu qalbu għall-paganiżmu. Fis-sena 848 ġie maħtur arċisqof ta' Brema, il-Ġermanja, u 6 snin wara fis-sena 854 flimkien ma' grupp ta' missjonari reġa' mar id-Danimarka. Irnexxielu jikkonverti lir-re Erik ta' Jutland u wara lir-re Olaf tal-Iżvezja. Miet fil-paċi fi Bremmen fis-sena 865 u ġie midfun fil-Katedral tal-Belt. Wara l-mewt tiegħu l-Iżvezja reġgħet saret pagana u baqgħet hekk għal 2 sekli, sakemm reġgħu marru hemm missjonarji oħra. Ansgar jew Oskar jissejjaħ l-Apostlu tal-Iskandinavja għax ħadem ħafna fid-Danimarka u fl-Iżvezja. Ansgar kien predikatur u amministratur jinqala, kien bniedem moti għat-takis u jħobb il-foqra. Kien jixtieq imut martri iżda miet fil-paċi fi Bremmen fl-età ta' 65 sena. B'xorti ħażina wara l-mewt tiegħu l-Iżvezja reġgħet lura kompletament għall-paganiżmu. L-istorja tirreġistra dak li n-nies jagħmlu aktar milli dak li n-nies huma. Iżda l-kuraġġ u l-perseveranza tal-irġiel u n-nisa bħal Ansgar jistgħu biss jiġu minn bażi solida ta' kuraġġ u perseveranza nisranija. Il-ħajja ta' Ansgar għandha tfakkarna wkoll li Alla jikteb dritt fuq il-linji mawġin li nagħmlulu aħna. Kristu jieħu ħsieb tal-effetti tal-appostolat bil-mod uniku tiegħu, imma l-ewwel interess tiegħu jibqa' dejjem il-qdusija tal-apostli u d-dixxipli infushom. L-appostolat jiġi wara, jiġifieri minkejja li l-istorja tirrakkuntanna li wara l-mewt ta' Ansgar in-nies reġgħet lura għall-paganiżmu. Alla kien kuntent bil-qdusija tal-qaddej tiegħu Ansgar, minkejja li forsi der li falla fil-vokazzjoni tiegħu bħala missjonarju. Alla jinteressah mill-persuna li tagħmel ħilita biex tħobbu aktar milli mis-suċċessi miksuba b'riżultat tal-appostolat li l-persuna tkun qed tagħmel jew għamlet. Rakkont ħelu dwar dan il-Qaddis jgħid li wieħed mis-segwaċi tiegħu kien immeraviljat bil-mirakli kollha li kien qed jagħmel dan il-Qaddis. Ansgar sab rimedju għal dan u qallu: kieku kien jistħoqli dawn it-tip ta' favuri mingħand Alla tiegħi, kieku kont nitolbu li jagħmilli miraklu wieħed, dak li bil-grazzja u jagħmel minni raġel tajjeb. Ejjew nitolbu lil Mulej biex il-fidi nisranija tibqa' dejjem tissaħħaħ fil-pajjiż tal-Iskandinavja minn fejn San Ansgar ħadem bħeġġa mill-akbar. Imma x'ingħidu għal pajjiżna?
Bħalma Ansgar jissejjaħ l-Apostlu tal-Iskandinavja, San Pawl huwa l-Apostlu ta' Malta, jew missirna fil-fidi. Fi x'inhi il-fidi li rċevejna aħna? Forsi ftit qed nerġgħu insiru pagani? Fid-diskors tiegħu il-Papa Benedittu XVI, meta kien fil-grotta ta' San Pawl ir-Rabat, Malta, ġifieri fi 17 ta' April tas-sena 2010, qal dan li ġej. Il-pellegrinaġġ tiegħi f'Malta beda b'mument ta' talba fis-skiet fil-grotta ta' San Pawl, li ġab għall-ewwel darba l-fidi lil dawn il-gżejjer. Il-ħidmiet apostoliċi ta' Pawlu taw ukoll ħsat għani fil-ġenerazzjonijiet ta' predikaturi li segwew il-passi tiegħu u b'mod partikolari fil-għad kbir ta' saċerdoti u reliġjużi li imitaw id-żelu missjonarju tiegħu billi ħallew Malta biex iwasslu il-Vanġelu fi xtut imbeda. Waqt li jien fostkom bħala s-suċċessur tal-Apostlu Pietru, jien nistedinkom biex tisimgħu il-kelma ta' Alla mill-ġdid kif għamlu l-antenati tagħkom u tħalluha tisfida il-modi ta' kif taħsbu u il-mod kif tgħixu ħajjitkom. Minn dan il-post Qaddis minn fejn il-predikazzjoni apostolika nxterdet ma' dawn il-gżejjer kollha, jien insejjaħ lil kull wieħed u waħda minnkom biex tidħlu għal din l-isfida eċitanti tal-evanġelizzazzjoni ġdida. Għejxu l-fidi tagħkom b'mod dejjem isħaħ mal-membri tal-familji tagħkom, fl-inħawi fejn tgħixu, fil-post tax-xogħol u fit-tessut sħiħ tas-soċjetà Maltija. B'mod partikolari jiena nħeġġeġ lill-ġenituri, lill-għalliema u lill-katekisti biex jitkellmu mal-oħrajn fuq il-laqa ħajja tagħhom infushom ma' Ġesu ħaj, l-aktar maż-żgħażagħ li huma il-futur ta' Malta. Il-fidi tissaħħaħ meta tingħadda lill-oħrajn. Emnu li l-mumenti tagħkom ta' fidi jiżguraw laqa ma' Alla li fis-seta qawwija tiegħu imiss il-qlub tal-bnedmin. B'dan il-mod intom tintroduċu liż-żgħażagħ għas-sbuħija u l-għana tal-fidi Kattolika u toffrulhom katekesi sota b'mod li tistidnuhom għal sem dejjem aktar attiv fil-ħajja sagramentali tal-Knisja. Id-dinja teħtieġ din ix-xhieda. Quddiem tant theddidiet tas-sagralità tal-ħajja umana u għad-dinjità taż-żwieġ u tal-familja, m'għandix tidher il-ħtieġa li n-nies tal-lum jitfakru l-ħin kollu fil-kobor tad-dinjità tagħna bħala awliet Alla u fis-sejħa sublimi li rċevejna fi Kristu. M'għandniex is-soċjetà il-ħtieġa li terġa' tagħmel tagħha u tiddefendi dawn il-veritajiet morali fundamentali li jibqgħu il-pedament ta' libertà awtentika u ta' progress ġenwin. Issa, kif kont quddiem il-grotta, jien irriflettejt fuq id-don spiritwali kbir li Pawlu ta' lil Malta. Ara ittra lir-Rumani, kap 1 vers 11. U jien tlabt li jintom tkunu tistgħu iżommu bla mittifes il-wirt imħolli lilkom mill-Apostlu l-Kbir. Jalla l-mulej iwettaq lilkom u lill-familjari tagħkom fil-fidi li topera permezz tal-imħabba u tagħmilkom xhieda ferriħa tat-tama li qatt ma tqarraq. Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. O Alla intbat lill-Isqof Sant Ansgarju biex iwassal id-dawl tiegħek lil bosta ġnus. Għatina l-għajnuna tat-talb tiegħu ħalli nimxu dejjem il-qudiem fid-dawl tal-verità tiegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.